5 tiem ta' idejat u diskussjoni fejn kull min xtaq seta' jressaq il-proposti u l-viżjoni tiegħu. Minn veterani u attivisti li dejjem kienu hemm biex jagħtu semhom sa nies ġodda li żammew dan il-kungress ħaj, dinamiku u miftuħ. Dan kollu ban wieħed sabiex Malta tkompli tevolvi, tkun aqwa u flimkien jinkiteb il-kapitlu li jmiss. Fabbrika ta' idejat li fi kliem il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela se jkunu fiċ-ċentru tal-manifest elettorali li jmiss. U għalhekk illi qiegħed nitlob lil kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay u l-ekonomista u akkademiku Jonathan Spiteri biex jaħdmu flimkien ma' tmexxija u miegħi sabiex dawn l-idejat jieħdu posthom fil-manifest elettorali illi jmiss li se jkun għalhekk manifest miktub minnkom. U għalhekk illi ħriġna blajta biex intkom tiktbu il-kapitlu illi jmiss. Fost l-aktar vuċijiet li komplew isaħħu dan il-messaġġ kien hemm dak tas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Muġejja li enfasizza kif il-ġustizzja soċjali tibqa' fil-qalba tal-viżjoni tal-Moviment Laburista. Muġejja indirizza l-Kungress b'diskors fejn enfasizza li l-Moviment Laburista huwa familja li dejjem tat vuċi lil ħaddiema u l-dinjità tal-bniedem mhix għal beħ. Meta nħares lejkom ma narax bis-studjenza f'sala. Nara il-familja tiegħi. Nara l-moviment li tagħna l-vuċi u li dejjem hemmen li d-dinjità tal-bniedem mhijiex għal beħ. Aspett ieħor li ta' dimensjoni umana u emozjonali lil kungress kien id-diskors ta' Orjana Farrugia li permezz tal-esperjenza personali tagħha iwriet kif il-bidliet fid-drittijiet ċivili bidlu il-ħajja tan-nies. Farrugia qasmet storja li tmur lura għall-2012 meta kienet qed tiġġieled għad-drittijiet ta' koppji tal-istess sess, realtà li dak iż-żmien kienet tidher impossibbli. Hija ddiskriviet kif dawn is-snin kienu mimlija sfidi u sens ta' esklużjoni. Iżda rimarkat il-bidla kbira li seħħet minn dakinhar l-hawn. Malta ssir fost l-aktar pajjiżi progressivi fl-Ewropa f'dan il-qasam. Il-Ministru tal-Familja kien qalilna ċaru tont. Koppji gej qatt mhuma se jiżżewġu taħt gvern nazzjonalista. Minn dakinhar l-hawn nara kemm inbidlu affarijiet. U kemm imxejna l-qudiem fi drittijiet ċivili. Tant imxejna l-qudiem li għal dawn l-aħħar 10 snin Malta dejjem ġiet klassifikata bħala l-iktar pajjiż progressiv fid-drittijiet LGBTIQ+ fl-Ewropa kollha. Waqt l-eluq tal-Kungress tkellmu wkoll Sarax Kembri, Wayne Demek u Liam Bartolo li qasmu l-esperjenzi tagħhom. Kungress li offra garanzija ċara lil poplu Malti u Awċi. Aspirazzjonijiet li l-Moviment Laburista jista' jbiddilhom f'kisbiet konkreti biex jibqa' talka għal familji u negozji. Viżjoni ta' Malta aqwa, maqudin wara pjan wieħed għal ġensna.